Insalmulkom u nilqawkom għal programmi ħorxiq rajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Michael Refalo. Imwieled fl-1955, fl-1980 huwa gradwa fil-liġi. Sal-2010 huwa serva ta' notar pubbliku f'Għawdex. Wara li studja l-istorja u l-filosofija, huwa kiseb id-dottorat tiegħu fl-2009 mill-Università ta' Malta b'teżi dwar il-klassi kummerċjali ta' Malta. Il-ktib tiegħu The Maltese 19th Century Notary and His Archives rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktib fl-2015. Dan l-aħħar huwa ppubblika wkoll il-ktib Waking the Dead, 19th Century Obituaries as a Mirror of Maltese Society. Allura Michael, xi rajt dan l-aħħar? L-aħħar ktib li rajt huwa proprju dan, A People's Tragedy, The Russian Revolution, 1891-1924, li tratta dwar il-rivoluzzjoni fir-Russja fl-1917. Però n-novità tal-ktib hija li jibda minn ħafna qabel, jibda mill-1890. U jibqa' sejjer sal-1924, ġifieri s-sena li miet Lenin fija. Sa dak iż-żmien l-istrutturi kollha li mbagħad uża b'mod żjed ħares Stalin kienu diġà fil-post. Dak li huwa sabiħ għalija ta' dal-ktieb huwa li mhuwiex storja politika sempliċi, juża wkoll dak li jgħidu il-bottom-up approach għaliex juża bħala sources kitbiet djarji ta' soldati, ta' nies komuni. U dan għalija jagħmlu iżjed interessanti għaliex mhuwiex purament storja politika. Dan il-ktib jismu A People's Tragedy. Hemm xi traċedja partikolari li tista' semmi? Meta mill-ewwel rivolti kontra t-Tsar fir-Russja fl-aħħar tas-seklu 17 sal-mewt ta' Lenin immanki wara inqatlu mijiet eluf ta' nies fir-rivolti u l-kontrorivolti li saru fir-Russja f'dak iż-żmien għaliex fil-fatt aħna nafu bħala r-Rivoluzzjoni Russa tal-1917, però hija storja ta' rivoluzzjoni li damet ħafna iżjed u naturalment ħallit il-vittmi tagħha. L-għonetta min jgħid li r-Russja tkopri wieħed minn 6 tat-territorju tad-dinja kollha. L-effett tagħha kien li dal-pajjiż enormi, popolazzjoni enormi, issa kellu gvern jew dittatorjat komunista illi fis-snin ta' wara, ġenerazzjoni 2 wara, kienet il-politika li mxew bija gvernijiet kważi f'terz tad-dinja. L-effett tagħha kien mhux biss fir-Russja ma fid-dinja kollha. U l-effetti tagħha bqajna nħossuhom sa reċentement. Għażilt dan il-ktib għax tinteressak l-istorja Russa b'mod partikolari? Ġeneralment tinteressa l-istorja tas-seklu 17 u l-bidu tas-seklu 20 u nipprova li almenu naqra ktib wieħed fuq kull pajjiż fl-Ewropa. Eventwalment naqra anki fuq pajjiżi barra mill-Ewropa ma volum ta' kotba huwa enormi, allura tibda bil-mod il-mod. Grazzi ħafna Michael tal-li ġejtu qsamt magħna dan il-ktib. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u nistennukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw imqar nitfa' kuljum.